Inkopru b'aktar aħbarijiet lokali. Iftu għajnejkom u qumu mir-raqda għax mit-tera issa rqabna ħafna. Iftu għajnejkom u qumu mill-ħolma għax qed jimmanipulaw kif nusaw fomna. Iftu għajnejkom għax qed jaħbu l-verità. Il-bniedem sar numru sirna ngħixu kitba. Iftu għajnejkom u qumu minn-hemm. Iftu għajnejkom għax ser jiċċaċċar id-dem. Dinja meqruda meħuda minn klikka ta' Amazoni. Ħannibda nikxef, ħannibda nobżu awżoluli. Rejjiet invisibli jikkontrollaw id-dinja. Gvernijiet manipolati b'idejat zinja. Idejat li jitjaħxu l-istess umanità. Materializmu mingħajr spiritualità. U kisruna ġabuna nies artifiċjali. Fej biex tajx titil flus massa materjali. Farku d-dinja b'dawk il-gwerer kollha li jaqilgħu. Sionisti wara l-kwinti jimmanipulaw. In-nies jibillaw kollox fuq l-aħbarijiet. Stazzjonijiet manipolati l-elufijiet. Dinja falluta nizla ġewwa reċessjoni. Aljenazzjoni tal-imħuħ joħolqu konfużjoni. Konflitti u instabilità ekonomika jiġġeneraw il-flus dis-sistema diabolika. Iftu għajnejkom u qumu mir-raqda għax mit-tera issa rqabna ħafna. Iftu għajnejkom u qumu mill-ħolma għax qed jimmanipulaw kif nusaw fomna. Iftu għajnejkom għax qed jaħbu l-verità. Il-bniedem sar numru sirna ngħixu kitba. Iftu għajnejkom u qumu minn-hemm. Iftu għajnejkom għax ser jiċċaċċar id-dem. Erba' min nies immexxu l-kapijiet tad-dinja jiffornikaw il-taħt u l-klikka tir-renja. Firdu il-Palestina mbagħad attakkaw l-Iraq. Ħabba l-armi tal-massa issa jmiss lill-Iran. Soldati bħal majjal mibgħuda għall-qatla. Iż-żejt isir flus ippumpjat sal-aħħar qatra. Il-flus saru walla, in-nies saru noti. Sirna meħranaġġ mitlufin wara l-voti. Tas-servituri tal-Mażuni u pazzi tagħhom minn għajnejh miftuħa daw l-affarijiet jarahom. Lupi libsin ta' naċ immexxuna bħarrajja. Joħduna ġo fossa li fija m'hemmx tlajja. Id-dinja qed tinqered qegħdin jisfruttawha. Tfujt jawa u minn qalba faqawha ħadd ma